Għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil 10,000 metru kwadru art f'żona li mhijiex għall-iżvilupp mhuma xejn. Simon Busuttil ħa din l-attitudni meta fil-Parlament kienu qegħdin jitwieġbu mistoqsijiet parlamentari dwar il-proġett tal-American University of Malta. Simon Busuttil beda jsemmi kontinwament li l-proġett tal-American University of Malta kien propost fuq 100,000 metru kwadru ta' art. Il-Prim Ministru korreġieħ u qallu li l-ħsieb oriġinali kien ta' 90,000 metru kwadru. Hawn Busuttil indika li għalih 10,000 metru kwadru mhuma xejn. Iva, hemm sit li huwa ippreferut, imma dan huwa gvern li jisma'. U l-gvern ra illi id-90,000 metru kwadru mhux il-100,000 għax żied 10,000 oħra, il-kap tal-Oppożizzjoni. 100,000 qal. Jekk għal-naħa tal-Oppożizzjoni 10,000 metru kwadru flow dizet mhuma xejn, mela għandna kejl ġdid, għandna kejl ġdid. Nieħdu mela jieħħanieħu li għall-Oppożizzjoni 10,000 law 10,000 lem bħala metri kwadri mhuma xejn, ma ġara xejn. Din ma kienx l-unika okkażjoni li fiha sit ta' żonqor issemma fil-Parlament. Dan għax għall-mistoqsija parlamentari tad-deputat Anthony Agius De Celis, il-Ministru Joe Mizzi wieġeb li d-Dipartiment tal-Cleansing neħħa 331 tunnellata ta' skart miż-żonqor fuq medda ta' 7 snin. Kien spjegat li l-iskart miġbur tul is-snin kien jikkonsisti fi kwantità kbira ta' skart goff kif ukoll skart imħallat ta' kull tip. Diversi drabi nstabu wkoll annimali mejta.